Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. L-lum niċċelebraw it-tifkira ta' San Bernard Abbati u dottur tal-Knisja. Nofru l-Quddisa għall-Leli Gawċi u il-familjari. Ħuti ejjew narfu ħtijietna sabiex nitħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa. ħenna lina mulej, uri lina mulej it-tieba tiegħek. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kriste eleison, Kyrie eleison, nitolbu. O Alla, inti kabbist lil San Bernard Abbati b'ħeġġa kbira għal darek biex idawwal u jħeġġeġ il-Knisja tiegħek. Għatina li bit-talb tiegħu aħna nimtlew bl-Ispirtu tiegħu u ngħixu dejjem bħala awliet id-dawl. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Eżekjel. Ġietni il-kelma tal-mulej u għalli: O bniedem, ejt lill-prinċep ta' Tir, dan jgħid Sidi il-mulej: inti tkabbart f'qalbek u għedt, jiena Alla, jiena qiegħed fuq it-troll allat f'nofs l-ibħra, meta m'intix li f'bniedem u int m'intix Alla, u ħsibt li jerfek huwa għerf l-allat. Arak, inti għeref minn Daniel, ebda moħba mi mistura għalik. Berfek u bdenek inti stanejt, żnid deb u fidda f'teżori tiegħek. Bil-erf kbir tiegħek u bil-kummerċ tiegħek kattart ġidek u qalbek kabbart b'dan il-ġid. Għalhekk dan jgħid Sidi il-mulej: talli ħsibt li jerfek u għerf l-allat, arani, se nġib fuqek il-barranin, l-aktar nies ħorox fost il-popli, jissiltu xwabel tagħhom kontra ġmil erfek, u żebelħulek sebħek u niżluk fil-ħofra, u tmut il-mewta qibsa tal-midrubin f'nofs ta' baħar. Tibqa' tgħid imbagħad jiena Alla quddiem il-qattiela tiegħek, meta m'intix li bniedem u mhux Alla fidejn dawk li jidorbuk. Inti tmut il-mewta ta' nies blaħtin fidejn il-barranin għax jien tkellimt. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: ħadd ma hemm li jeħles minn idejja. Jien kont ngħid kieku rrid neqridhom, tifkirithom inħassar minn qalb in-nies li kieku ma bżajtx miż-żebleħ tal-għadu flimkien. Li ma jaħsbux dawk li jaksuh u jgħidu bis-saħħa ta' idejna rbaħna, mhux il-mulej li jagħmel dan, ġens bla ħsieb u nies bla fehma flimkien. Kif jista' jkun li wieħed jiġri wara 1000 u tnejn aħarbu 10,000 jekk mhux għax il-blata tagħhom bejjithom u l-mulej telaqhom flimkien? Għax qrib u jum il-qerda tagħhom fis jasallem lesta lihom, għax il-mulej jagħmel ħaq lill-poplu tiegħu u l-qaddejja tiegħu eħen għalihom flimkien. Inqumu bil-wifqa. Sidna Ġesu Kristu li kienani tfakar minħabba fihom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba ibsa biex jidħol fis-saltna tas-smawiet. Iva nerġa' ngħidilkom, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smawiet. Id-dixxiepli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun. Għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru u qallu: tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida, meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaqq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli lil daru jew lil ħutu jew lil missieru jew lil ommu jew lil uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'sehmu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju li tnatfu minn tobitlu. Il-Evanġelju tal-lum ikompli ma dak tal-bieraħ li hija s-sejħa taż-żagħżugħ għani illi Ġesu jgħidlu: mur bih il-ġid li għandek qed teħli l-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. U dak iż-żagħżugħ telaq b'qalbu sewda għaliex kien għani bil-bosta, jgħidilna l-Vanġelu. U allura Ġesu jdur fuq id-dixxiepli u jgħidilhom: eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra, eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna tas-smawiet. Ir-reba għall-flus ma tħalliniex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Il-qalb marbuta mal-flus m'għandix wisa għal Alla. Dan huwa fatt. Li minu qalbu marbuta mal-flus, min is-sigurtà tiegħu huma l-flus, il-ġid ta' din id-dinja, m'għandux post għal Alla fil-ħajja tiegħu. Għaliex? Għaliex aħna għalfejn nixtiequ l-flus, il-ġid, biex ikonna s-sigurtà minn għalina, biex ikonna rasna mistrieħa, biex dak li konna bżonn nixtruh u nagħmluh. Ma din hija sempliċement illużjoni. Huwa erq. All right? Huwa frua. Għaliex kif jgħid il-Vanġelu, jista' l-bniedem bil-ġid kollu li għandu itawwa l-ħajtu imqarbsija waħda biss. Ma tistax. Jista' forsi l-ġid li għandna jsalvana, dak kollu li għandna rridu nħalluh warajna biex joqogħdu jiġġieldu fuqu u jagħmlu l-kawżi l-qrati għal sena 2, 5, 10, 20, 30 sena. Mhux hekk, dawn huma affarijiet illi narawhom kuljum, mhux hekk. Dal-qorti għaddej mħabba l-flus. Il-mibeda, nies ma jitkellmux. Il-vendikazzjonijiet, il-qerq, il-korruzzjoni, is-serq, kemm ħażen, sfruttament tal-bnedmin, kollox minħabba l-flus, minħabba r-reba. Allura Ġesu iwissina għaliex min għandu qalbu marbuta mal-flus ma jidħolx fis-saltna ta' Alla. Għax biex tidħol fis-saltna ta' Alla Ġesu jgħidilna ftit iktar il qudiem fil-Vanġelu ta' San Mattew, jekk intom ma ssirux bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' Alla. X'jiġifieri bħat-tfal iż-żgħar? Bħat-tfal iż-żgħar ma jfissirx li nkunu boloħ, moħħ irrieħ, ma bħat-tfal iż-żgħar ifisser
li aħna jkollna fiduċja fil-Missier. Fil-Missier. Li aħna nħallu fidejn il-Missier. Għaliex huwa l-Missier li jagħtina l-ħajja, mhux aħna li nagħtu l-ħajja lil nfusna. Mhuwiex aħna illi nagħmlu s-sigurtà tagħna nfusna. Dik jagħmel ilna l-Missier, għaliex il-Missier jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Pietru jitlob il-Ġesu u jgħidlu, issa aħna ħallejna kollox, x'sejr innieħdu? Ġesu wedu kollox għal 100 darba iktar. Kull min iħalli xi ħaġa jerġa' jsiba għal 100 darba iktar. Għaliex jgħid dan Ġesu? Għaliex għal dawk li għandhom dawk li huma ġenerużi mal-mulej, dawk li huma ġenerużi mal-oħrajn, mal-foqra, ma dawk li huma fil-bżonn, sewwa? Dawk li jafu jaqsmu dak li għandhom mal-oħrajn. Dawk jirċievu barka għal 100 darba iktar jgħid il-Vanġelu. Huma dawn li jiġu mxebbejn kif jgħid fid-diskors tal-muntanja. Ħenjin dawk li huma bilanċ bil-ġuħ bilanċ għall-ġustizzja. Għaliex huma jkunu mxebbejn. X'inhi l-ġustizzja? X'inhi l-ġustizzja? Il-ġustizzja hija li dak li hawn fid-dinja għandu jinqasam bejnietna b'mod li ħadd ma jonqsu xejn. F'din id-dinja m'hawnx ġustizzja. F'din id-dinja m'hawnx ġustizzja. Aħna sewwa li aħna parti żgħira tal-umanità, sewwa niklu u narmu u nitfgħu taħt saqajna l-ikel li l-oħrajn li ħafna oħrajn qegħdin imutu bil-ġuħ għax m'għandhomx. Mhux hekk. Ġifieri biex ngħidu ħaġa, ġifieri x'inti tinħasel tieħu xawer, sewwa? Dak l-ilma li ħlejt qegħdin imutu 10 min-nies għax m'għandhomx dak l-ilma biex jixorbu. Mhux hekk. Ġifieri din hija l-inġustizzja terribbli li hawn fid-dinja. Għaliex? Għax aħna l-qalb tagħna hija marbuta mal-flus. Għaliex aħna parti żgħira mill-popolazzjoni tad-dinja li għall-punent sewwa, bażikament l-Ewropa u l-Amerika u sewwa ftit nies oħra, ħtafna il-ġid kollu tad-dinja għalina. Fil-waqt li ħafna oħrajn qegħdin imutu bil-ġuħ, allura x'inhi l-ġustizzja? Il-ġustizzja li aħna dak li għandna naqsmuh bejnietna. Mhux għax aħna nagħmlu pjaċir il-fqir. Bħal dawn li jiġu jippużaw fuq it-television, dawk iċ-ċekkijiet kbar. Dak mhux il-Vanġelu. Dawk huma teatrini. Għal għajnejn in-nies. Ġesu jgħid il-ħlas tagħhom ġaħaduh. X'inhi l-ġustizzja? Il-ġustizzja li aħna għandna dejn mal-fqir. Mhux aħna nagħmlu pjaċir għax nagħtuh xi ħaġa. Le, ma aħna nagħtuh dak li hu tiegħu. Bidritt. Santa Teresa ta' Kalkutta, Madre Teresa kienet tgħid l-istorijiet tagħha. Tħallux lill-fqir jirringrazzjakom. Tħallux lill-fqir jgħidilkom grazzi ta' dak li tagħmlu miegħu. Għax dak li qegħdin tagħmlu miegħu mhux bi pjaċir, imma x'huwa d-dmir tagħkom. Ejjew ħuti nħallu lil mulej isaffi l-qalb tagħna minn dan l-irbit ta' din id-dinja. Sabiex il-qalb tagħna tkun ħafifa. Bħal il-qalb tagħna tkun tista' tidħol fis-saltna tas-sema. Biex fil-waqt li ngħixu f'din id-dinja u xekk. U nużaw anke l-ġid li l-mulej jipprovdinna. Għax il-ġid huwa rigal ta' Alla. Ma nitolbu lil mulej biex jagħtina l-virtù tas-safa. Ħalli aħna ma nintrabtux ma dak li għandna. Ma nħallux ir-reba tal-flus u tal-ġid tiniġġes il-qalb u l-moħħ tagħna.
ħalli aħna nkunu nistgħu nidħlu fis-saltna. Għax wara kollox dan huwa l-importanti. Miljun la u miljun lem. Kollha rridu nitilqu minn hawn. F'tabut tal-kewba u f'tabut tal-abjad. Ma ħa tagħmel differenza l ħadd. Allura ħuti, l-importanti x'inhu? L-importanti li aħna ngħaddu minn din lajn tal-labra biex nidħlu fis-saltna tal-mulej. Jekk aħna jkollna din il-grazzja ma jkun joqosna xejn fil-ħajja. it-talb u x-xewqat tagħna. Jieqaf mulej mal-Knisja tiegħek u tija dejjem raja qaddisa li bħal San Bernard ixandru il-veritajiet tas-saltna tiegħek. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja biex inti tbiet minna il-gwerra, il-vjolenza u l-mibeda. Nitolbuk mulej għal dawk li huma morda, dawk li huma mġarbin b'xi hemm jew ieħor fil-ħajja tagħhom, ħalli inti mulej tagħtihom il-faraġ tiegħek. Nitolbu għal dawk kollha li jiġu hawnhekk u jitolbuna biex nitolbu għalihom biex niftakru fihom fit-talb tagħna, għal dawk li deħlin l-isptar matul din il-ġimgħa, għal dawk li għandhom problemi, għal dawk li fil-ħajja tagħhom qegħdin jitqabdu kontra il-ħażen u l-vizzji, sabiex inti mulej tagħti lil kulħadd skont m'għandu bżonn. Nitolbu għal-familji kollha tagħna biex inti mulej tberikhom u żommhom marbuta fir-rabta tal-imħabba tiegħek. Nitolbuk mulej għal-ħuna Leli u għal-familjari Gawċi u għal-mejtin tagħna kollha sabiex inti tdaħħalhom fil-għena tas-saltna tiegħek. Nitolbu mulej missier qaddis inti anqalt lil San Bernard fil-Knisja tiegħek sabiex ixandar l-ġubijiet tal-imħabba tiegħek għall-bniedem. Għatina li aħna mqanqlin minn dan il-misteru ta' mħabbtek. Iseħħilna li nidħlu fil-għena tiegħek. Int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Giornata,
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-kobor tiegħek mulej se nofrulek is-sagrament tal-Għaqda u s-Sliem. Aħna nġeddu t-tifkira ta' San Bernard Abbati, magħrufa għat-tagħlim u l-ħidma tiegħu wa tħabbrik bla eda biex iġib l-Għaqda fost il-membri kollha tal-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il-fuq, nisuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bernard, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet tal-art mlija bil-glorja tiegħek. Imbierek minn ġej fissem il-mulej osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħibati ħaj l-ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Antonnu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Umm Alla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu. Liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li jindi bis-smawiet, jitqaddes ismek, liġi saldnatek. Ikolli trid kif is-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum ma tina llum, aħfrinna dnubietna għal maħna naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħallix f'tiġrib iżda ħlistna mid-deni. Ħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem iddukom ħarsa minn kull inkwiet. Innaw nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Kristu jkun jiswew lilna se nqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-la. Mulej Ġesu Kristu għandna ħajja. Birriera tal-missier u bl-ħidma tal-Ispirtu Santu tajt il-ħajja. Dan il-ġisem qudiem qaddis tiegħek aħlisti meħtieġu kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fideli għall-mandamenti tiegħek ħalli jinqatt tkun firq. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk l huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol is-saf tiegħek. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejna. Ġisem Kristu. Il-bnedmin bil-aqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema. U dawk li jkunu waslu lil ħafna fis-sewwa jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Li
nitolbu. Atina mulej li nitwettqu dejjem bil-qawwa titqarbina mqazza li għamilna fiċ-ċelebrazzjoni ta' San Bernard Abbati biex bis-saħħa tal-eżempji tiegħu u fid-dawl ta' twissijiet tiegħu nitkebsu bl-imħabba ta' Kristu, il-verb tiegħek magħmul bniedem li jgħix bi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna